Bħala parti mir-riforma tal-ġustizzja f'Jannar se jgħaddi abbozz ta' liġi li se jdaħħal fis-seħħ numru ta' miżuri fil-qasam tal-proċedura ċivili. Miżuri bilan li l-kawżi ċivili jaġlu aktar u jsiru binqas flus f'numru ta' proċeduri. Fost dawn il-miżuri hemm li t-Tribunal tal-Bizzar tola r-responsabbilta tiegħu għal ammont sa' 5,000 euro. Bekk iktar kawżi jaqgħu taħt il-kompetenza ta' dan it-Tribunal li hu fost l-iktar effiċjenti u anke irħas minn qrati oħra. Dwar dan tkellimna mal-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Li jfisser allura illi jekk inti tagħmel kawża quddiem it-tribunal bl-appell kollox, kawża tista' tiffranka iktar minn 500 euro. Miżura oħra hi li fil-Qorti tal-Appell Superjuri jekk l-avukati taż-żewġ naħat jaqblu bejniethom li jistrieħu fuq rikors u risposta bil-miktub, din il-kawża tmur fast track, proċedura li tintuża f'bosta qrati barra minn Malta. Minn waiting time li bħalissa naqqasnieh ta' kien iktar, kien madwar 4 snin, issa niżel għal 3 snin. Il-waiting time bekk tkun tista' taqbeż dak il-kju ta' 3 snin u tieħu s-sentenza f'temp ta' massimu ta' 6 xhur. Sissa jekk xi ħadd jiftaħ kawża quddiem qorti li l-każ ma jkunx tal-kompetenza tagħha, dan il-każ jintilef u jkollha tinfetaħ kawża oħra quddiem il-qorti tajba. Xi ħaġa li kienet tfisser ġieħ ta' ras u spiża żejda l-bosta. Issa din se tinbidel. Jekk inti tagħmel kawża quddiem il-qorti l-ħażina, dik il-qorti l-ħażina flok talaqlek il-kawża u jkollok tiftaħ oħra tibgħat l-atti il-karti quddiem il-qorti tajba. U bekk ħajtħaffu ħafna l-proċeduri. B'din ir-riforma l-Qorti tal-Appell se tkun tista' wkoll tikkorreġi żbalji fis-sentenza bħal ngħidu aħna isem miktub ħażin. Żbalji li jistgħu jseħħu u mhumiex rari. Żbalji li s'issa jitranġaw biss billi wieħed jerġa' jmur quddiem l-ewwel qorti. Miżura oħra tinvolvi ir-revoka tal-mandat, jew kif inhi magħrufa wkoll il-prokura. Minn meta tidħol fis-seħħ din il-miżura minflok ittra bil-qorti lil banek u n-nutara kollha, issa wieħed irid sempliċement jirreġistra l-irtirar tal-prokura f'reġistru apposta għand in-nutar tal-Gvern. Jiġifieri minn spiża ta' 2000 euro niżlet drastikament għal spiża amministrattiva li tkun ħmerija. B'dan il-mod ħanżidu iktar id-drittijiet tal-persuni, speċjalment anzjani, li għamlu ħafna prokuri lil nies tal-familja biex nassiguraw id-drittijiet tagħhom. Dawn il-miżuri sostna Bonnici se jwasslu għal proċeduri li jinqataw iktar malajr u li jiswew inqas. Proċessi li jwasslu biex il-qasam tal-ġustizzja imur iktar il-qudiem u ċ-ċittadin jinqed aħjar.